Il-masġar magħruf miż-żabbarin bħala il-foss qed jerġa' jieħu r-ruħ. Dan il-masġar li jinsab bejn ħaż-żabbar il-Fgura u Bormla għal snin twal tħalla abbandunat fejn kien saħansitra jintuża għal għadd ta' abbużi u illegalitajiet. Illum permezz ta' ħidma mid-Direttorat tal-Parks fih dan il-Ministeru għall-Ambjent qiegħed jitnaddaf u tiela binja ċkejkna li se tilqa' fiha faċilitajiet sanitarji u kamra għall-uffiċjal tas-sigurtà. Is-Sindku ta' ħaż-Żabbar Mark Vella Bonnici spjega l-ħidma li qiegħda ssir u li se ssir f'dan il-post li ddiskrivih bħala ġojjel. Ħanaraw picnic areas, ħanaraw pavimentar ta' ċertu areas biex wieħed ikun jista' jimxi b'mod tranquill, ħajkunaw playing equipment għat-tfal, ħajkunaw amphitheater fejn wieħed jista' jiġi anke studenti biex jagħmlu ċertu lezzjonijiet u hekk. Ħadd tkun area għall-familja kollha ta' kull età. Is-Sur Vella Bonnici spjega kif ix-xogħol ħambu tatura l quddiem lejn tmiem is-sena li għaddiet u mistenni li l-parti l-kbira tax-xogħol jitlesta tul din is-sena. Xogħol li miegħu hemm pjanat ukoll żieda fil-parkeġġ fil-qrib. U spjega li l-Kunsill ħassu wkoll li jagħmel il-parti tiegħu. Uħriġna l-idea biex noħolqu dog park, nafu li hawn ħafna nies dilettanti tal-klib u li jixtiequ għandhom fejn jmorru bil-klib u propju fit-tarf net tal-proġett il-Kunsill ħajkun qed jagħmel dog park. Il-permessi ħarġu, qegħdin issa nistennew biex joħroġ it-tender fil-ġranet li ġejjin u nittama li kemm jista' jkun malajr ukoll jkollna d-dog park ġewwa ħaż-Żabbar. Bekk spjega dan ix-xogħol jingħaqad ma' proġetti oħra f'ħaż-Żabbar fosthom xogħlijiet fil-band li ewlieni u dak tal-qasam tad-djar. Xogħol li jkompli joffri iżjed faċilitajiet li jtejbu l-ħajja taż-Żabbarin u fejn il-familji Żabbarin u tal-madwar jistgħu iqattaw il-ħin liberu tagħhom fil-miftuħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.